Studju preżentat fid-dokumenta qabel il-budget maħruġ mill-Ministeru għall-Finanzi u x-Xogħol jindika li żieda fiċ-Children's Allowance u tul tal-mekkaniżmu addizzjonali għal-għoli tal-ħajja naqsu r-rata tal-faqar b'0.43%. Dan ifisser li dawn il-miżuri waħedhom mill-budget li għadda waslu biex madwar 2200 persuna ma baqgħux fir-riskju tal-faqar. Il-Gazzetta Kulħadd li ta' din l-aħbar tenniet li l-akbar impatt ta' dawn il-miżuri inħass fost il-familji ta' single parents u fost il-pensjonanti. Għaldaqstant hija indikazzjoni ċara biżżejjed kemm dawn iż-żewġ miżuri kienu mirati biex jilħqu l-aktar lil dawk fil-bżonn. Jirriżulta li fost il-pensjonijiet l-impatt pożittiv tal-mekkaniżmu addizzjonali separat miż-żieda tal-għoli tal-ħajja magħruf bħala l-kola kien darba u nofs akbar minn dak li nħass fost il-bqija tal-popolazzjoni bidħul baxx. Fl-istess ħin l-effett ta' tnaqqis fir-riskju tal-faqar fost familji b'single parents kien madwar 5 darbit akbar. Iż-żewġ miżuri waslu għal titjib fit-tul fost il-faxxa l-aktar baxxa tal-popolazzjoni ta' kważi 5% jew titjib ta' 365 euro. Dan fil-waqt li fost dawk bitħul taħt l-1000 euro fix-xahar, dawn il-miżuri tejbu l-qagħda finanzjarja tagħhom b'1.4% jew b'150 euro. Il-kulħadd komplet tajt li dokumenta qabel il-budget jinnota li l-ammont ta' dawk li kellhom jirikorru għall-assistenza soċjali minħabba dħul baxx naqas b'6% jew b'414 il-persuna. Imqabel mal-2019 din is-sena kien hemm kważi 2000 persuna inqas dipendenti fuq din l-għajnuna li jfisser tnaqqis ta' madwar kwart. Mill-mekkaniżmu addizzjonali għall-għoli tal-ħajja ibbenefikaw madwar 47,000 familja u kien investiment soċjali ta' 16.6 miljun euro. It-titjib fi Children's Allowance gawdew minnu aktar minn 41,000 familja u kellu allokazzjoni finanzjarja ta' 5.6 miljun euro. Il-Gazzetta qalet li fil-budget li jmiss li se jiġi preżentat nhar it-tnejn 30 Ottubru, il-Children's Allowance mistenni jkompli jitjieb waqt li se jerġa' jitħaddem il-mekkaniżmu addizzjonali. B'hekk ikompli jkun hemm impatt pożittiv fil-ġlieda kontra l-faqar waqt li jitjieb id-dħul ta' dawk l-aktar vulnerabbli.